Minn Jannar li ġej iċ-ċentru tal-kontroll tat-traffiku se jibda jkun miftuħ 24 siegħa kuljum. Dan tħabbar waqt żjara li għamel il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura f'dan iċ-ċentru ta' Transport Malta f'Raħal ġdid. Iċ-ċentru nfetaħ fl-aħħar ġimgħa ta' Settembru bil-għan jindirizza aħjar il-problemi tal-konġestjoni ta' traffiku f'pajjiżna, konsegwenza wkoll tal-ekonomija dejjem tikber u żieda ta' 42 vettura kuljum illi komplew ipoġġu sfidi akbar fuq l-infrastruttura tal-pajjiż. Iċ-ċentru huwa mqabbad ma' 27 kamera illi huma mferxin mal-pajjiż illi jsegwu dak kollu li jkun għaddej fit-toroq u li mistennija jirdupjaw fi żmien li ġej. Miċ-ċentru f'Raħal ġdid, il-ħaddiema josservaw dak li jkun qed jiġri permezz tal-kameras u f'każ li jseħħ xi inċident ta' traffiku jagħmlu kuntatt dirett mal-pulizija biex jittieħdu l-passi b'mod immedjat sabiex jiġi evitati traffiku. Proċess li kif spjega Frank Kaxa, il-kap ta' taqsima tal-kontroll ta' traffiku fih dan Transport Malta, ma jkunx possibbli mingħajr kollaborazzjoni sħiħa ma' entitajiet differenti f'pajjiżna illi twassal biex il-pubbliku jkun marra f'tebqatajn biex jgħaddi minn rotot alternattivi. Liġi kulħadd on board, l-entitajiet ħajkunu hawnhekk, kulħadd għażel li jitla' magħna, nibdew naħdmu iktar flimkien u r-response time jonqos li nkunu għadin naqdu ċittadin iktar f'response time qasir. Barra minn hekk fl-istess ċentru hemm ukoll mapep iffukati fuq it-trasport pubbliku. Dawn juru r-rotta u d-direzzjoni li fih tkun sejra tal-linja biex f'każ li tieqaf jew ma tkunx puntwali jittieħdu l-miżuri meħtieġa biex tinstab soluzzjoni. Il-Ministru jinborġ ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin l-uffiċjali fit-toroq se jkollhom kameras fuqhom u anke dashcams fil-vetturi tagħhom. Żied jgħid li dan mhux servizz iżolat hekk kif dawn l-aħħar xahrejn tniedew ukoll is-servizz bla ħlas ta' towing f'emerġenza illi minnu qed igawdu medja ta' 10 karozzi kuljum.